Ebda umiltà, ebda apoloġija, iżda attakk wieħed wara l-ieħor fuq il-qorti, fuq it-tobba, fuq il-Partit Nazzjonalista u fuq dawk kollha illi b'xi mod jew ieħor ipoġġu f'dawn ħażin lill-eks Prim Ministru u eks mexxej Laburista. U dan l-element ewlieni li ddomina l-intervista li Emanuel Kuxkiri għamel lil Joseph Muscat il-ġimgħa filgħaxija fuq l-istazzjon Smash fejn matula infex f'attakk ripetut fuq il-Maġistrat Gabriel Lavella, il-Maġistrat li qed tmexxi l-inkjesta brabta mad-dil tal-isptarijiet. Mistoqsi dwar id-deċiżjoni tal-Qorti tal-Appell li ma' deċiżjoni sabet lill Gvern Laburista ħati ta' kollużjoni ma' Vital Sussuert lill Gvern Laburista ħati li ma ġabx l-interessi tal-pajjiż l-ewwel iżda ġab l-interessi tas-soċjetajiet privati fuq dawk taċ-ċittadin, Muscat insista li hu ma jaqbilx ma' tali raġunament. U b'mod mill-aktar surreali, Joseph Muscat insista li huwa għamel dmiru tant li m'għandu ebda problema u stqarr li bil-lejl jorqod seren. Għamil dmiri, nemme ġifieri perfett jien, minix perfett, ma dmiri għamiltu u kemm il-darba ikun hemm analisi ġusta, wieħed ħajsib li kien hemm affarijiet tajbin u affarijiet li setgħu saru aħjar. U għalhekk seren, ġifieri bil-lejl norqod jien, m'għandix problema. Kien hawn illi fetaħ attakk fuq il-Maġistrat Gabriel Lavella brabta mal-inkjesta maġisterjali u insista li lan huwa li jtellaw il-qorti allużjoni ċara ta' dak li Muscat qed ibassar li se jkun qed jiġri fil-jiem jew ġimgħat li ġejjin bl-eks mexxej tal-Labor isejjaħ sottilment lil niesu biex ma jħallohx waħdu. Għal darb'oħra saħaq illi bil-lejl huwa jorqod għax jaf li m'għamel xejn ħażin dan minkejja is-sentenza tal-Qorti tal-Appell illi kundannat għal kollox l-aġir tiegħu minkejja wkoll li hu nnifsu għandu jħallas tad-danni. L-attakk fuq il-Maġistrat Vella kompla meta legali mhux qed ħalli lill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa jiftaħ investigazzjoni separata filwaqt li kompla jimmina u jwettaq assassinju tal-karattru fuq l-istess maġistrat. Dan filwaqt li l-falliment tad-deals tal-isptarijiet xeħithom kompletament fuq it-tobba e kif insista li kien hemm xi tobba li beżaw illi setet tinqata' l-waiting list u għaldaqstant kienu se jitilfu x-xogħol fl-isptarijiet privati. Kull darba illi kien hemm gvernijiet kemm Laburisti kemm Nazzjonalisti li ppruvaw jaqbdu l-barra minn qrunu, kien hemm affarijiet illi ġraw. Affarijiet anka traġiċi illi ġraw. Interessi moħbija kien hemm u naħseb l-iktar li jorku jdejhom minn dan kollu illi il-qasam tal-isptarijiet dil-konċessjoni ma rnexxietx kienu in-nies li jridu l-affarijiet jibqgħu kif huma. Li jibqgħu f'sitwazzjonijiet fejn inti xi kultant qasta fid-distinzjoni bejn fejn qed tara tabib privat u fejn qed tara tabib l-isptar tal-poplu. Fl-intervista għal darba darbtejn Joseph Muscat insista li hu mar l-smash għall-intervista man Manuel Kuxkiri għax kien hu illi stiednu u għax miegħu jħossuhom. Filwaqt li insista li hu jmur fejn jistidnuh botta ċara u tonda illi preżentament fuq l-istazzjon tal-Labor l-eks mexxej Laburista huwa persuna non grata.